Il-pulizija kien ippremjat għad-dmir tiegħu. Darba waħda kien għaddej il-gvernatur fil-karozza bla dawl bil-lejl. Dan il-pulizija waqqaf lis-sewwieq u ħarku. Is-sewwieq għarfu li kien hemm il-gvernatur fil-karozza. Ma jimpurtanix, qallu, m'hemmx rispett fejn hemm il-periklu tal-ħsara. Għalhekk irrid nagħmel id-dover tiegħi. L-għada il-gvernatur bata għalih u taħ promozzjoni. U f'dan il-Gabinett naraw il-kuraġġ tal-Pulizija li minkejja li kien jaf li kien hemm il-gvernatur, xorta waħda għamel dak li kien tajjeb. U għax għamel hekk kien ippremjat. Għalhekk fil-ħajta dejjem għandna nażlu dak li hu tajjeb, kif anke jikteb San Pietru. Jekk din ir-rieda ta' Alla aħjar tbagħti għax kien għamilt it-tajjeb milli għax kien għamilt il-ħażin. Futur sabiħ hemm għal min jgħix fidil dejjem ma' Alla. Dak li hu tajjeb għandna nagħmluh, mela wieħed ikun jaf li miexi għall-ġenna. Dak li hu ħażin m'għandniex nagħmluh, mela wieħed jaf li jkun miexi għall-infern. Ħadd ma jista' jħoss fih innifsu li minnu tajjeb għandu jkun ikkastigat. Kieku m'hemmx infern, min ikun qatlek fil-moħħbi biex seraqlek somma flus, ikun flok kastik ħal premju tal-flus li ħadlek.